F'sitwazzjoni fejn l-art tal-industrija hija skarsa, ma jagħmilx sens li l-Gvern jieħu l-art li fuqha se jibni corporate village biex jiżviluppa għal kiri ta' uffiċini u showroom. Joseph Muscat qal li l-użu tal-art industrijali għandu jkun massimizzat u l-art li fuq għandu jsir corporate village fl-imriehel għandha tintuża għal skopijiet industrijali. Qal li din l-art m'għandix tintuża mill-Gvern għal skop ta' spekulazzjoni meta qed jipproponi li corporate village isir uffiċini u jikkompeti mal-privat f'dan il-qasam. Saħaq dan il-Mexxej Laburista Joseph Muscat meta kien qed iwieġeb għall-mistoqsija ta' ħaddiem fil-kumpanija Method li staqsa dwar ix-xewqa tal-kumpanija li tkabbar il-post minn fejn topera. Il-ħaddiema kienu qed jipparteċipaw f'sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba mal-Mexxej Laburista fit-tmiem żjara li għamel fil-kumpanija Method. Joseph Muscat appella lill-Gvern biex jiddikjara b'mod ċar l-intenzjonijiet tiegħu dwar il-corporate village. Meta mistoqsi dwar il-pis li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma qed joħolqu lill-industrija li qed ikollha tolli l-prodotti, il-Mexxej Laburista qal li qegħdin f'sitwazzjoni fejn kumpanija bħal Method qed tħallas l-ogħla kontijiet tad-dawl u l-ilma fl-Ewropa. Qal li bħal f'pajjiżi oħra f'Malta wkoll nistgħu noffru possibbiltajiet li waslu għal rati aħjar. Joseph Muscat qal li l-weghda ta' Gvern ġdid li jorħsu l-kontijiet tapplika wkoll għall-industrija u n-negozji. Qal li issa anke l-Gvern qed jirrikonoxxi li l-kontijiet jistgħu jorħsu. Id-differenza saħaq Joseph Muscat hija fil-mod kif il-Partit Laburista iħares lejn is-settur tal-enerġija fejn jeżistu diversi possibbiltajiet u teknoloġiji li jistgħu jiġu esplorati biex jorħsu l-kontijiet. Bl-ewwel għan ikun li pajjiżna ma jibqax jiddependi miż-żejt biss, iżda li jkollna power station li taħdem bil-gass. Qal li l-politika ta' Gvern ġdid tkun immirata li ttejjeb il-kompetittività. Matul il-laqgħa l-Mexxej Laburista kien akkumpanjat mill-kelliem ewlieni għall-industrija Chris Cardona. Dan huwa eżempju ċar ieħor klassiku ta' kif il-manifattura fil-pajjiż tagħna tista' timxi l quddiem. Bażikament fuq tliet binarji. Primarjament illi jkollok gvern illi iħalli lil dawn li din jinvestu fil-manifattura jaħdmu bil-libertà. Fit-tieni lok illi jkollok iżjed riċerka u innovazzjoni u li jkollok imbagħad fit-tielet lok ħaddiema li jkunu lesti biex jitlu fl-industrija tal-manifattura jkunu preparati anke akademikament biex jidħlu f'din id-dinja tax-xogħol. Il-kumpanija Method li tiddisinja u timmanifattura fost oħrajn parts tal-karozzi timpjega magħha 900 ħaddiem.